Ta' kuljum eluf ta' Maltin iżuru l-isptar Mater Dei, min biex jagħmel operazzjoni, min għal check-up u min għal xi testijiet, oħrajn iżuru rabatom li jinsabu rikoverati fl-isptar. Li jużguru li ta' kuljum l-isptar Mater Dei u dak il-bini li f'ħin wieħed ikun hawn fih l-akbar konċentrazzjoni ta' nies f'pajjiżna. U dan bir-raġuna li xi servizz li jingħata f'dan l-isptar u fost l-aqwa fl-Ewropa, kemm f'dak li għandu x'jaqsam ma' servizz kif ukoll mal-infrastruttura. Fl-aħħar jiem Net News żar l-isptar u tkellem ma' xi morda li qattaw xi jiem f'dan l-isptar biex jiġu rikoverati. Sptar ġifieri jieħu ħsiebek u x'jgħidu jieħdu ħsiebek kollha u jduru bik. Ma hija m'għandek xejn biex tajt kontra u hekk. Ngħid għaliha tajba ħafna għax servizz tajjeb sibt, professur tajjeb għandi, nersi su fattiga l-aqwa mill-aqwa. Ikel tajjeb, m'għandix ingerger. Kolla jduru bik. Għax kif tajdu ftaħħal ek ġuħdejk. Mbata għek għaddi pass tabsilom naqbuttuna mala jiġru. Ja, m'għandek gerger bxej. Ngrazzjom il-kol, kemmu maċ kolla jdunu maħna, anke sabillej, sabilla-xijatat. Tajjeb ħafna. Dan l-isptar ilu jintuża 5 snin u minkejja kull kritika li ssir fil-konfront tiegħu, il-fatti juru l-servizz li jingħata f'dan l-isptar u tal-ogħla kwalità. Il-ħaddiema, l-infermieri, it-tobba u l-professuri iħabtu wiċċhom ma' diversi problemi ta' kuljum, iżda bid-dedikatezza u l-paċenzja tagħhom ħafna drabi dawn il-problemi jiġu solvuti fl-inqas ħin possibbli biex wara kollox igawdi l-pazjent.